Flaqa mal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi ġi diskuss f'dettall il-programm ta' Child Care Xejn offrut mill-Gvern. Fost l-oħrajn hawn spikkaw ċifri li juru żieda qawwija ta' attendenza ta' tfal f'dan il-programm mis-sena 2013 l-hawn. Hawn ħareġ ukoll il-familji f'Malta li jagħmlu użu minn dan is-servizz jifrankaw mill-inqas 4,000 euro kull sena. Il-ħlas minħa tal-Gvern sabiex isostni dan is-servizz żdied b'mod sinifikanti wkoll. Fil-fatt mill-2014 sal-2019 in-nefqa tal-Gvern fuq dan is-servizz żdied b'aktar minn 20 miljun euro. Il-kap eżekuttiv tal-Jobs Plus, Alexia Vella, femet ukoll qabel 2013 in-nuqqas ta' child care bl-aħlas kien ostaklu, speċjalment għan-nisa biex jidħlu fil-post tax-xogħol, iżda s-servizz ta' child care ma kienx l-unika miżura li daħħal il-Gvern li kontribwixxa żieda tan-nisa jaħdmu. Miżuri oħra li żiedu din il-partiċipazzjoni kienu miżuri bħal in-work benefits. Fil-fatt mhuwiex kombinazzjoni li l-preżenza tan-nisa fil-post tax-xogħol mill-2013 żdiedet b'mod sostanzjali. Percentage of women working has risen by 11.7% since 2013. Hemmhekk kellna qabża tajba ħafna anke fl-isfera meta nikkomparaw ma' stati membri tal-Unjoni Ewropea. Minkejja żmien ta' sfidi li ġabet magħha l-pandemija, il-kap eżekuttiv Vella qalet li f'Novembru biss fetħu 4 ċentri ġodda ta' child care li jagħtu dan is-servizz u li fi żmien qrib dan is-settur mistenni jkompli jikber.